Casa Fratelli Tutti jew proġett ispirat mill-Papa Franġisku illi xtaq illi aħna inħarsu lil hinn minn xtutna u nagħtu każ tal-oħrajn tan-nies li huma fil-bżonn. U għalhekk il-Fakultà ta' Teoloġija flimkien ma' entitajiet oħrajn bħal huma l-Ministeru għall-Edukazzjoni u l-Università tal-Malta stess qed tgħin saċerdoti li diġà spiċċaw l-istudji tagħhom imma illi l-isfid tagħhom m'għandhomx il-mezzi biex ngħidu hekk illi jibatuhom għal studju iktar speċjalizzat li jkun jista' jgħinhom ħalli s-servizz li joffru fil-pajjiżi tagħhom ikun propju kif għandu jkun speċjalizzat u jkun professjonali. Casa Fratelli Tutti hija dar li tesprimi l-Knisja li tilqa'. U għalhekk aħna qed nilqgħu lilhom. U fl-istess waqt din isservi wkoll arricchiment għalina għaliex il-preżenza tagħhom fil-soċjetà Maltija hija preżenza li tħalli l-ġid. U jalla jkun hemm oħrajn fis-snin ġejjin illi jistgħu jgħixu f'din id-dar u sservihom tas-sew tajnuna fi żmien li jagħmlu Malta. Lodwa tajba lil kulħadd fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu is-Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu s-Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Sejrin iċċelebraw flimkien il-quddisa ta' jum is-Sibt wara it-22 ħadd ta' matul is-sena. Nixtieq ukoll nagħmel appell biex fit-talb tagħna llum niftakru fil-vittmi kollha li mietu fit-terremott tal-bieraħ ġewwa il-Marokk. Nitolbu ħafna għalihom u anke għal dawk kollha li korrew. Naturalment ma ninsewx nitolbu wkoll għal dawk li huma involuti fis-salvataġġ. Għalhekk ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħan niċċelebraw flimkien il-misteri qaddisa. Mulej Ġesu, inti dawl ta' kull min jemmen fik, mulej ħnina. Mulej ħnina. Mulej mistrieħ ta' min jittama fik, Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej inti l-ferħ ta' min iħobbok, mulej ħnina. Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla tal-eżerċti, kull ma hu l-aħjar ġej kollu minnek. Nissel fi qlubna l-imħabba lejn ismek u għatina li bit-taħriġ reliġjuż tagħna tmexxi l-qudiem dak li huwa tajjeb fina u tħarrisulna bit-tħabbrik tagħna bla qiegħda. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Qari mill-Ittra ta' San Pawl Apostlu lil Kolossin. Ħuti, intom ukoll kontu l-bogħod minn Alla u l-edewwa tiegħu minħabba l-ħażen ta' ħsibijietkom u għemilkom, immissa sirtu ħbib tiegħu permezz tal-mewt ta' ibnu, moti għal-mewt skont il-ġisem, biex dan iressaqkom qudiemu għaddisa, safja u bla għajb. Kemm il-darba intom iżommu sħaħ fil-fidi, sodi bla ma titħarku mit-tama tal-Evanġelu li intom smajtu, u li tħabbar lil ħlejjaq kollha taħt ismewiet, u li tiegħu jien, Pawlu, sirt Ministru. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Għas-salm inwieġbu flimkien Alla u l-għajnuna tiegħi. Alla u l-għajnuna tiegħi. Bismek o Alla salvani, għamilli ħaq bil-qawwa tiegħek. Isma' o Alla it-talba tiegħi, għati widen għall-kliem fommi flimkien Alla u l-għajnuna tiegħi. Ara, Alla l-għajnuna tiegħi, il-mulej u dak li jżomni. Min qalbi nofrilek is-sagrifiċċju, inrod ħajr lill-ismek għax hu tajjeb flimkien Alla u l-għajnuna tiegħi. Jiena u it-triq, il-ħajja u l-verità, jgħid il-mulej, ħadd ma jmur għand il-missier jekk mhux permezz tiegħi. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. Ġara li darba s-sibt Ġesu kien għaddej minn għalqa miżruqa. U d-dixxipli tiegħu bdew jaqtaw iż-żbul, ifarkuh bidejhom u jikluh. Xi wħud mill-Fariżej qalulhom dan kif qegħdin tagħmlu dak li ma jiswix nhar ta' Sibt. Qabeż Ġesu u weġibhom anqas dan ma qrajtu x'għamel David meta ħadu l-ġuħ huwa u dawk li kienu miegħu. Ma qrajtux kif daħal fid-dar ta' Alla u ħa il-ħobs tal-preżenza ta' quddiem il-mulej u kiel minnu u tal il dawk li kienu miegħu. Madankollu ħadd ma kien jista' jikol minnu ħlief il-qassisin biss. U qalilhom bin il-bniedem huwa sit is-sibt ukoll. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Huwa fatt li l-insara tal-belt ta' Korintu fil-Greċja dejjem skont San Pawl kienu minfuħin bihom infushom. Kienu jistħajlu lilhom infushom mimlijin bil-ġid kollu li kisbu permezz tal-Knisja, permezz tas-saltna ta' Ġesu, il-Messija imwiet u mibgħut. San Pawl dil ħaġa ma setax jaċċetta. U b'daqsxejn ta' tingiża huwa iġibhom konxi li huma kienu qegħdin iqisu lilhom infushom slaten, qishom ħakkiema, qishom huma biss jifhmu. Laru li fil-waqt li huma ħasbu li l-apostli kienu miżmumin bħala lar nies u li allura li kienu ħaqhom jiġu ikkundannati għal mewt. Din il-ħaġa lil San Pawl inkwetatu ħafna.
San Pawl kieku ma rridx iweġġalhom qalbhom bi kliemhom jew jiskuraġġihom, imma ipprova iwissihom bħalma missier iwissi lil uliedu eżiż. U rrid iwissihom li huma ma kinux qegħdin jogħġbu lil Alla, jiġifieri ma kinux fir-rieda tiegħu, ma kinux fil-qalb tal-mulej. Is-silta tal-Vanġelu minn San Luqa tfakkarna li il-jum tas-Sibt kien u għadu jum qaddis u għażiż għall poplu ta' Iżrael. F'dan il-jum il-Lut ifakru kif il-mulej straħ wara jiem li fihom huwa ħalaq is-sema u l-art u dak li hemm fihom. Hekk ukoll il-bniedem għandu bżonn jistrieħ. U rridu nkunu persważi minna dil-ħaġa. Alla ħaseb għal kollox għalina. Minħabba d-dnub, kemm dak tan-nisel, kif ukoll tad-dnubiet personali tagħna, il-bniedem mhux biss infiret minn Alla, mhux biss inqata' minn natura umana, iżda wkoll għamel u għadu jagħmel ħsara lin-natura ta' madwaru. Ħaġa kelma li tinkwetani fid-diskorsi tal-Papa Franġisku hija l-kelma Alla jaħfer, imma natura ma taħfirx. Ġara però li maż-żmien il-bniedem fassal ħajtu fuq ħafna regoli u bżonnijiet li allura għamluh il-sir tagħhom. Ġesu li bent Alla sar bniedem sabiex jerġa' jgħallimna nagħtu każ il-bżonnijiet umani tagħna. Ħa nispjega. Li meta jaqbadna l-ġuħ insibu ħin tajjeb biex niklu u niklu bil-kwietu bil-qalbu. Li meta ngħajjew insibu ħin għall-mistrieħ. Li meta nħossuna morda immorru għand it-tabib biex fejjaqna. U meta nintebħu, nagħmel enfasi fuq kelma nintebħu għaliex għax aħna bnedmin dgħajf, aħna aljenati. U ma nindunawx mal-ewwel li aħna membri mhux biss tal-familja tagħna, imma ta' familja wiesa iktar. U allura hemm bżonn insibu ħin għal xulxin, għal membri kollha tagħna u tal-Knisja. Ġisimna qiegħed kontinwament iżommna informati dwar x'għandu bżonn biex inżommuh b'saħħitna. Ħa nirrepetiha dil-kelma. Ġisimna qiegħed kontinwament iżommna informati dwar x'għandu bżonn biex inżommuh f'saħħitna. Allura nieħdu ħsiebu sewwa għaliex il-ħajja hija sabiħa u bekk ingawduha fit-tul u nużaw it-talenti tagħna sabiex nagħmlu l-ġid lil dak li jkun. Matul ma dan il-jum tas-Sibt, iżda dan il-poplu, qed nitkellem għall poplu Ludje, żied ħafna tradizzjonijiet oħra kif naqraw fil-paġni tal-Vanġelu, b'mod illi dak li kien jagħmel Ġesu ma bedix jinżel tajjeb mal-awtoritajiet reliġjużi tal-Lut u għalhekk għamlulu l-bsaten fir-roti. Ġesu iżda jagħtina l-interpretazzjoni tal-liġi tal-ħarsien ta' dan il-jum u jurina li fil-waqt li nibqgħu nħarsu l-liġi tal-Alla, il-ħniena tiġi qabel il-liġi li tjassar. Nixtieq nikkonkludi bil-ħsieb tas-salm responsorjali. Tlabna flimkien dalgħodu rib il-mulej lej kull min isejjaħlu. Ejjew nieħdu l-parir tas-salm responsorjali meħud mis-salm 144 biex lill-mulej insejħulu. Mhux il-bogħod minna imma qrib tagħna qed jimxi magħna it-triq tal-ħajja.
Inresqu qudiem il-mulej it-talbiet tagħna għall-Knisja u għad-dinja, ċerti li Alla jagħtina anke dak li aħna m'għandniex ħila nitolbuh. Għalhekk nitolbu flimkien fik mulej inqedu it-tama tagħna. Fik mulej inqedu t-tama tagħna. Għall-Knisja sabiex fl-għażliet pastorali li tagħmel turi illi l-interess tagħha huwa biss il-ġid tal-bnedmin. Nitolbu. Fik mulej inqedu it-tama tagħna. Għall-mexxejja tal-popli sabiex jarfu li l-imħabba bejn il-bnedmin tiġi dejjem qabel il-liġi u qabel il-ġustizzja. Nitolbu. Fik mulej inqedu it-tama tagħna. Għal dawk li għal ġid komuni ikollhom jidħlu xogħol fil-ħdut u fil-festi sabiex iqazzu il-jum bl-offerta tal-ħidma tagħhom. Nitolbu. Fik mulej inqedu it-tama tagħna. Għalina sabiex narfu nifirħu ma' min jifraħ u nibku ma' min jibki. Nitolbu. Fik mulej inqedu it-tama tagħna. Sabiex fuq il-parir ta' Ġesu nieħdu ħsieb saħħitna u nużaw is-saħħa tagħna għal ġid tal-membri kollha tal-familja. Nitolbu. Fik mulej inqedu it-tama tagħna. Mulej, għal-ferħ tal-bniedem iqaf mal-poplu tiegħek miġbur fl-istennija tal-mejda li inti għad tħejji fit-tiġdid tad-dinja bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla il-missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. B'din l-offerta qaddisa mulej għatina dejjem il-barka u s-salvazzjoni u għamel li bil-qawwa tagħha niksbu il-frott tas-sagrament li qegħdin niċċelebraw bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfaw lubna il-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżżuh ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Missier maħbub tagħna, dan hu mument ta' ferħ kbira lina. Aħna nroddulek ħajr, aħna nfaħruk flimkien ma' ibnek Ġesu Kristu Sidna. Inti tant tħobbna li ħlaqta lina din id-dinja kbira u sabiħa. Inti tant tħobbna li tajtna lil Ġesu ibnek biex iwassalna għandek. Inti tant tħobbna li tridna ninġabru il-koll flimkien fi Kristu Ġesu, qisna il-koll u liet ta' familja waħda. Għal din l-imħabba hekk kbira aħna l-koll nroddulek ħajr mal-anġeli u mal-qaddisin li fis-sema jadurawk u jgħidulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, ożanna fil-għoli tas-smewiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, ożanna fl-għoli tas-smewiet. Ikun tassew imbirek Ġesu il-ħabib tat-tfal u tal-fqar. Inti battulna u ġi biex jurina kif għandna nħobbu lilek u kif għandna nħobbu lil xulxin. U ġi biex minn qlub il-bnedmin ineħħi l-ħażen li ifixkel il-biberija bejniethom. U ġi biex jeqret il-mibeda li ma tħallinix nkunu ferħana. U wiegħed li jagħtina l-Ispiritu is-Santu biex ikun dejjem magħna,
ħalli ngħixu l-istess ħajja tiegħek. Lilek missier qaddis nitolbuk ibgħat l-Ispirtu Qaddis tiegħek biex dan il-ħobs u l-inbit li ġibna fuq l-artal isiru il-ġisem u id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. U hawn il-lejl qabel ma bata għalina u rrina kemm kbira l-imħabba tiegħu għalina meta huwa u jiekol mad-dixxipli ħa il-ħobs radlek il-ħajr qasmu tawlhom u qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Imbagħad ħaq il-kalċi minn l-inbit talab u radlek il-ħajr tal-kalċi lid-dixxipli tiegħu u qal ħudu u ixorbu minnu il-koll għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet, imbagħad qalilhom għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Missier l-aktar maħbub għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Ġesu is-Salvatur tad-dinja. U talilu nnifsu u miet għalina biex ikun is-sagrifiċċju li issa qegħdin nofrulek ħalli bih ninġibdu lejk. Mulej, il-qattal bledin namlulek dal-għodu u għati l-Ispirtu ta' mħabtek lil dawk kollha li qegħdin jieħdu sehem f'din il-qudiesa. Għamel li jkunu dejjem maqudin flimkien fil-Knisja mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-isfijiet kollha u ma' dawk kollha li jaqduk fost il-poplu tiegħek. Tinsiex lil dawk li nħobbu, tinsiex lanqas lil dawk li forsi ma tantx nruhom imħabba. Ftakar ukoll f'dawk kollha li ħallew din il-ħajja bis-sliem tiegħek ilqaħħom fid-dar tiegħek tas-sema. U meta jasal il-waqt lilna wkoll sejħilna biex mal-Verġni Mqazza Marija Alla u omna, ma' żewġa San Ġusepp, mal-Apostlu missierna San Pawl, mal-Apostli, il-Martri u l-Qaddisin kollha, niċċelebraw il-festa kbira tiegħek fis-sema fejn il-ħbieb kollha ta' Ġesu Kristu ibnek Sidna ikkantawlek innu li ma jintem qatt. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. It-talba tal-missierna naħseb indunajna hemm fiha 7 invokazzjonijiet, 7 talbiet. Ejjew flimkien ngħiduhom bil-qalb. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna il-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għadt l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħarix lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija is-slim u l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li sejrin itqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem.
ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja atina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din it-qarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tagħna imma tkun għalina l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħna u ġisimna. Dan hu l-ħaruf talla li jneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Issa li tqawwejna mulej bil-ħobs mill-mejda tas-sema, nitolbuk biex b'din l-ikla ta' mħabba twettaq il-qlub tagħna u tħeġġiġna biex naqdu lilek f'ħutna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, Liben u l-Ispiritu Santu. Amen. Inbirku lil-mulej, inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakrukom li s-sitt volum tal-ktieb Kelma ta' Ħabib bid-diskorsi tal-Arċisqof Charles Cicluna issa jinsab għal bejħ. Min jixtieq jakkwistah u mħeġġeġ jidħol fuq il-website knisja.mt/kelma ta' ħabib. Grazzi tal-li naqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Fost il-ħidma intensiva li għandha l-Knisja u Malta fejn jidħlu n-nies imġarba u li bihom tipprova tara kif se tgħinhom, illum ħsibna wkoll kif se nkunu ta' għajnuna anke permezz ta' din l-opra soċjali, mhux is-soltu ta' ħanut li fil-fatt huwa miġmuħ minn affarijiet il-bies speċjalment li ġejjin b'donazzjonijiet mingħand in-nies stess. U li fil-fatt il-ħtiegħu se jmorru kollha anki għal nies li għandhom bżonn l-għajnuna. L-iskop tal-ħanut huwa li nagħmlu ħwejjeġ available għall pubbliku bi prezz baxx. U l-iskop huwa li biex dawk il-bżonnijiet li hemm fil-komunità jiġu indirizzati mela l-komunità qed tgħin il-komunità stess. Hemm ukoll element tal-ambjent li minħabba li qed nerġgħu niċċirkolaw ħwejjeġ li kieku kienu ħajmorru għar-rimi meta fir-realtà huma tajbin qed ngħinu wkoll l-ambjent dina is-sitwazzjoni.
Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna isma' it-talb tagħna eħlesejn u jaqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna għalik jisma' it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħelsna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn il-ħniena tiegħek. L-ewwel misterju tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabbar lil Marija li kellha ssir Alla. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. It-tieni misterju tal-ferħ meta Sittna Marija marret iżżur il-qariba tagħha Eliżabetta. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semak da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. It-tielet misterju tal-ferħ meta sitna Ġesu twilet fil-art ta' Betlehem. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-semak da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Ir-raba' misterju tal-ferħ meta sitna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-Tempju ta' Ġerusalem. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek
Birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu, Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. il-ħames misterju tal-ferħ meta Sittna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum qatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Slim għalik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa ta' matana, slim għalik li l-ekinajtu, għalli xaħna t-turufnati u li teva, li l-ek nitnidu, aħna li nibku u nolfu f'dan il-wit ta' dmuħ, ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk lajnejn tiegħek tal-ħnina, u rina wara dan it-turufnament lil Ġesu, frott imbierek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġni Marija. Nitolbu skont l-intenzjoni tal-Papa. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun li tritint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, ħafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier etern Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja tal. Itlob għalina. U xebba. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Li żjed safja. Itlob għalina. Li żjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tisħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tana. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull ħnina. Itlob għalina. Warda mistorjuża. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana min isla minar l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana imtella is-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Affrilna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisa Alla. Biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen.
Talba lil San Mikil Arkanġelu. San Mikil Arkanġelu idħol għalina fit-taqbida, kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju, irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa tal-Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla afdalek il-libnu, fik Marija edet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlalna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazju Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna, Itolbu l-Alla għalina. nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek li sem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek li sem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Altar, imbirek l-Ispiritu is-Santu Paraklitu, imbirka il-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u fil-qaddisin kollha tiegħu.
Malta.